fil-pala tas-sieq insibu kwart tal-għadam li hemm fil-ġisem, mijiet tal-ligamenti, muskoli u strutturi oħra. F'ġurnata waħda, bniedem kapaċi jagħmel mal 10,000 pass jew aktar. Is-sieq hija struttura perfetta ta' movimenti li tagħti stabilità kif ukoll bilanċ lill-ġisem biex jagħmel attivitajiet bħal mixi, ġiri u qbiż. Jekk qed tbagħti minnu ġieħ fis-sieq, fid-dar, f'ġembek jew flon, jew tbagħti minn xi kundizzjoni medika oħra li tirrikjedi l-użu tas-suletti, aħna għandna soluzzjoni għalik. Remedies Clinic issa qed joffri suletti apposta ddiżinjati permezz ta' apparat innovattiv. Wara eżami dettaljat minn wieħed mill-ispeċjalisti tagħna permezz ta' magna unika li tuża teknoloġija ta' pressure sensors, HD cameras u laser readers, tittieħed scan preċiża tal-pala tas-sieq li tindbat direttament dak il-ħin barra minn Malta fejn jibda immedjatament il-proċess ta' manifattura tas-suletti li ma' proċess tista' ssegwi permezz ta' video updates li tibgħat il-kumpanija stess. Kull suletta hija 100% custom made, fejn inti tkun tista' tagħżel ukoll it-tip ta' materjat adattat skont il-preferenza tiegħek. Isiru suletti kemm għall-użu ta' kuljum u kemm għal min jipprattika xi sport. Il-materjal użat huwa ħafif, b'saħħtu u oġeniku u fuq kollox komdu għas-sieq. Is-suletti għandhom għamla u forma li jistgħu jintlibsu f'kull tip ta' żarbun, kemm tal-irġiel kif ukoll tan-nisa. L-użu ta' dawn is-suletti jistgħu jagħmlu d-differenza fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Għal dan u aktar, ejja kellem lit-tim mediku tagħna f'Remedies Clinic Birkirkara jew ċempel 21498000.
Thank you.
Thank you.
What's that? Yeah.
55.
واحد Thank you.
Fil-pala tas-sieq insibu kwart tal-għadam li hemm fil-ġisem, mijiet tal-ligamenti, muskoli u strutturi oħra. F'ġurnata waħda, bniedem kapaċi jagħmel mal 10,000 pass jew aktar. Is-sieq hija struttura perfetta ta' movimenti li tagħti stabilità kif ukoll bilanċ lill-ġisem biex jagħmel attivitajiet bħal mixi, ġiri u qbiż. Jekk qed bagħti minnu ġieħ fis-sieq fid-dar, f'ġembek jew flon jew tbagħti minn xi kundizzjoni medika oħra li tirrikjedi l-użu tas-suletti, aħna għandna soluzzjoni għalik. Remedies Clinic issa qed joffri suletti apposta ddiżinjati permezz ta' apparat innovattiv. Wara eżami dettaljat minn wieħed mill-ispeċjalisti tagħna permezz ta' magna unika li tuża teknoloġija ta' pressure sensors, HD cameras u laser readers, tittieħed scan preċiża tal-pala tas-sieq li tindbat direttament dak il-ħin barra minn Malta fejn jibda immedjatament il-proċess ta' manifattura tas-suletti li ma' proċess tista' ssegwi permezz ta' video updates li tibgħat il-kumpanija stess. Kull suletta hija 100% custom made, fejn inti tkun tista' tagħżel ukoll it-tip ta' materjat adattat skont il-preferenza tiegħek. Isiru suletti kemm għall-użu ta' kuljum u kemm għal min jipprattika xi sport. Il-materjal użat huwa ħafif, b'saħħtu u oġeniku u fuq kollox komdu għas-sieq. Is-suletti għandhom għamla u forma li jistgħu jintlibsu f'kull tip ta' żarbun, kemm tal-irġiel kif ukoll tan-nisa. L-użu ta' dawn is-suletti jistgħu jagħmlu d-differenza fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Għal dan u aktar, ejja kellem lit-tim mediku tagħna f'Remedies Clinic Birkirkara jew ċempel 21498000.
Yeah.
Come on.
Good.
الله خير. Fil-pala tas-sieq insibu kwart tal-għadam li hemm fil-ġisem, mijiet tal-ligamenti, muskoli u strutturi oħra. F'ġurnata waħda, bniedem kapaċi jagħmel ma' 10,000 pass jew aktar. Is-sieq hija struttura perfetta ta' movimenti li tagħti stabilità kif ukoll bilanċ lill-ġisem biex jagħmel attivitajiet bħal mixi, u qbiż. Jekk qed bagħti minnu ġieħ fis-sieq fid-dar, f'ġembek jew flon jew tbagħti minn xi kundizzjoni medika oħra li tirrikjedi l-użu tas-suletti, aħna għandna soluzzjoni għalik. Remedies Clinic issa qed joffri suletti apposta ddiżinjati permezz ta' apparat innovattiv. Wara eżami dettaljat minn wieħed mill-ispeċjalisti tagħna permezz ta' magna unika li tuża teknoloġija ta' pressure sensors, HD cameras u laser readers, tittieħed scan preċiża tal-pala tas-sieq li tintbagħat direttament dak il-ħin barra minn Malta fejn jibda immedjatament il-proċess ta' manifattura tas-suletti li ma' proċess tista' ssegwi permezz ta' video updates li tibgħat il-kumpanija stess. Kull soletta hija 100% custom made fejn inti tkun tista' tagħżel ukoll it-tip ta' materjat adattat skont il-preferenza tiegħek.
isiru soletti kemm għall-użu ta' kuljum u kemm għal min jipprattika xi sport. Il-materjal użat huwa ħafif, b'saħħtu u oġeniku u fuq kollox komdu għas-sib. Is-soletti għandhom għamla u forma li jistgħu jintlibsu f'kull tip ta' żarbun, kemm tal-irġiel kif ukoll tan-nisa. L-użu ta' dawn is-soletti jistgħu jagħmlu d-differenza fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Għal dan u aktar, ejja kellem lit-tim mediku tagħna f'Remedies Clinic Birkirkara jew ċempel 21498000. Board 5.
Bye.
Thank you.
Fil-pala tas-sieq insibu kwart tal-għadam li hemm fil-ġisem, mijiet tal-ligamenti, muskoli u strutturi oħra. F'ġurnata waħda, bniedem kapaċi jagħmel mal 10,000 pass jew aktar. Is-sieq hija struttura perfetta ta' movimenti li tagħti stabilità kif ukoll bilanċ lill-ġisem biex jagħmel attivitajiet bħal mixi, ġiri u qbiż. Jekk qed bagħti minnu ġieħ fis-sieq fid-dar, f'ġembek jew flon jew tbagħti minn xi kundizzjoni medika oħra li tirrikjedi l-użu ta' suletti, aħna għandna soluzzjoni għalik. Remedies Clinic issa qed joffri suletti apposta ddiżinjati permezz ta' apparat innovattiv. Wara eżami dettaljat minn wieħed mill-ispeċjalisti tagħna permezz ta' magna unika li tuża teknoloġija ta' pressure sensors, HD cameras u laser readers, tittieħed scan preċiża tal-pala tas-sieq li tindbat direttament dak il-ħin barra minn Malta fejn jibda immedjatament il-proċess ta' manifattura tas-suletti li ma' proċess tista' ssegwi permezz ta' video updates li tibgħat il-kumpanija stess. Kull suletta hija 100% custom made, fejn inti tkun tista' tagħżel ukoll it-tip ta' materjat adattat skont il-preferenza tiegħek. Isiru suletti kemm għall-użu ta' kuljum u kemm għal min jipprattika xi sport. Il-materjal użat huwa ħafif, b'saħħtu u oġeniku u fuq kollox komdu għas-sieq. Is-suletti għandhom għamla u forma li jistgħu jintlibsu f'kull tip ta' żarbun, kemm tal-irġiel kif ukoll tan-nisa. L-użu ta' dawn is-suletti jistgħu jagħmlu d-differenza fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Għal dan u aktar, ejja kellem lit-tim mediku tagħna f'Remedies Clinic Birkirkara jew ċempel 21498000. Thank you.
Thank you.
front. Chris. And the king. Chris. And the king. Chris. Thank you.
Thanks, Chris. Thank you.